Il-Kitchen Garden tal-President issa ser ikun qed jinkludi l-ewwel Eco Park f'Malta b'investiment ta' 800,000 euro. Eco Park li fil-waqt li l-atfal għall-attivitajiet ta' rikreazzjoni jgħinu kolli kattar kuxjenza dwar l-importanza tal-ambjent u l-enerġija sostenibli. Il-lopu l-apparat li jinsab f'dan l-Eco Park huma sorsi rinnovabbli tal-enerġija. Fl-inaugurazzjoni ta' dan il-proġett mill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Enerġija u l-Immaneġġjar tal-Ilma, Anthony Gatt, qal il-mira ta' dan il-lop ili jinkludi l-involviment ta' tfal fil-ħidma favur l-użu ta' iktar sorsi ta' enerġija rinnovabbli. Permezz tal-apparat li hawn installata hawnhekk qed tistgħu taraw madwarkom, hawn diversi mezzi kif it-tfal fil-waqt li jħarġu qed jilagħbu se jġġeneraw l-enerġija biex isostnu lill-post innifsu. Fil-fatt is-Sur Gatt elenka wħud minn dan l-apparat li ser ikun qed jgħin fis-sosteniment ta' dan il-park. Għandna l-water li tfal pereżempju kif jimxu fuq u ktar ma jimxu ktar itella enerġija. Għandna pereżempju siso li tfal sa jkunu qed jitgħallmu concepts tal-physics. Għandna wkoll pereżempju gamer li qiegħda fl-art l-istess it-tfal għandhom diversi lob, iktar ma jaqbżu fuqha iktar tiċċarġa iktar temmi tjadawl, eċetera, eċetera. Il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi tenna kif dan l-investiment juri biċċar l-impenta dan il-Gvern favur enerġija iktar nadifa, għalli dan l-spazzju rikreattiv jinvolvu wkoll lob li jista' jintuża minn tfal bil-kundizzjoni tal-awtiżmu. Anki tfal dak li huma bl-awtiżmu għandhom l-opportunità li hawnhekk jistgħu jiġu jilagħbu bħala playing field imma irdu jitgħallmu wkoll. Il-President Mary Louise Colero Preca tatħar lil kull min kien involut biex din il-ħolma li kellha issir realtà. Saħ qed li din kienet waħda mill-isbaħ inizjattivi li saru tur l-aħħar 5 snin, favur it-tfal li kienu dejjem fiċ-ċentru tal-Presidenza tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.